F'Diċembru li għadda l-kumpanija Trafigura li tinsab fiċ-ċentru tal-iskandlu tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt rebħet l-aħħar minn sensiela ta' kuntratti fl-Enemalta. L-Enemalta qed tgħid li mhux se taċċetta aktar offerti minn Trafigura u Total, imma l-aħħar kuntratt li ħadet din il-kumpanija ma jistax jitwaqqaf. Hemm kumpanija li tissupplixxi ż-żejt ma tistax taqbad u twaqqafha għaliex aħna ma nistax ikun li l-power stations tagħna jifqu milli jissupplixxu ż-żejt il-pajjiżna. Il-Ministru Tonio Fenech ikkonferma li bħalissa l-provvista tal-elettriku f'pajjiżna tiddependi biss fuq iż-żejt provdut mill-kumpanija Trafigura. F'dan il-perjodu bejn Diċembru u Marzu kif qed tgħid inti bħala supply taż-żejt tal-Enemalta qed niddependu minn din il-kumpanija. Iva, ovvjament rebħet it-tender, repitu b'mod kif kellu isir, infakkar il-proċeduri tat-tendering tagħna huma trasparenti ħafna. Sa dan it-tant ċar wara li feġ dan l-iskandlu għadu mhux magħruf kemm il-kuntratt din il-kumpanija ħadet b'kollox mingħand l-Enemalta. F'dan il-każ ġew żvelati emails li minnhom joħorġu kif il-kumpanija Trafigura ħalset commissions fuq iż-żejt. Din il-kumpanija jew ukoll implikata f'diversi skandli li jinvolvu politiċi f'numru ta' pajjiżi madwar id-dinja.